Id-dokument tal-Partit Nazzjonalista l qabel il-budget tas-sena d-dieħla jinkludi fih għadd ta' proposti li għandhom x'jaqsmu max-xogħol. Din kienet ir-reazzjoni tas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, f'kumment lil Net News dwar id-dokument A Balanced Economy, A Sustainable Society, ippubblikat mill-Partit Nazzjonalista b'idejat u proposti għal budget 2020. Hemm ħafna proposti li huma fuq il-postijiet li għandhom x'jaqsmu mal-postijiet tax-xogħol u mad-dinja tax-xogħol li naqblu magħhom. Joseph Buġejja elenka wkoll għadd ta' proposti li qal li huma viċin dawk proposti mill-General Workers Union innifisha. Madankollu u esprima d-disappunt li dawn baqgħu qatt ma ġew implementati minn dan il-gvern. Fost l-oħrajn semma l-proposta li tonqos it-taxxa fuq l-overtime u fuq il-part-time, kif ukoll il-proposta li l-ħaddiema kollha għandhom ikunu membri fit trade union fost l-oħrajn. Fuq kollox, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union qal li d-dokument hu wieħed vast u li jilħaq diversi setturi tas-soċjetà. Dokument huwa wieħed vast jaqsam fuq diversi joqsma u jagħmel diversi joqsma li għadna din naraw palissa li iktar li din nafsu fuq il-parti fejn hemm id-dinja tax-xogħol.